Kif kienet l-esperjenza li inti għadha kif temmejt issa u għamilt ovvjament unur kbir lil Malta? Kien huwa ta' sodisfazzjon kbir, ovvjament għalija u għal-pajjiżi għax jiena fl-aħħar nirrappreżenta l-Malta. U kint preparat ġifieri fimni World Cup tkun mal-aqwa teraturi fid-dinja. U hija tajba bħalissa wkoll li l-Olimpjadi li jisma' tgħid jiena kapaċi daqshom jiġifieri fil-livell tagħhom. U kif qed tħossok issa li ġejjin l-Olimpjadi dalwaqt taqbad it-triq lejn Rio biex ovvjament tikkompeti fl-Olimpjadi? Issa aktar ma jgħaddi żmien aktar qegħdin nittrenjaw kemm fiżikament, kemm mentalment, nitrenja ħafna bħalissa u ovvjament sparar. Training għaddejjin bisħieħ ġifieri għall-Olimpjadi qabel għandna l-Onato European Championships issa nitlaq il-ġimgħa mhux għadha l-ġimgħa ta' wara mill-lejt sa' 12 il-competition fl-11 Ġulaj u mbagħad minn hemm għall-Olimpjadi. U kif taħseb illi issa din ir-rebħa tiegħek forsi ħadbiddel il-mentalità tal-Maltin? Aħna normalment l-isport għalina jew futbol jew hawn affarijiet iktar fiżiċi, ma fl-opinjoni tiegħek għalfejn l-isparar jikkwalifika bħala sport? Ifhem, din irbaħta jien ukoll fl-2011, kien irbaħt World Cup oħra, din id-darba ġifieri wara 5 snin irġajt irbaħta. Le wara 4 snin. Wara 4 snin irġajt irbaħta. Huwa sport individwali. Jien nemmen li bħalma dejjem ngħid il-Malti huwa kapaċi daqs kulinkwa bniedem ieħor fid-dinja, ġifieri jien nemmen li għandu jkun hemm iżjed ovvjament m'għandniex daqs kemm għandhom pajjiżi kbar minna, ovvjament pajjiżi kbar minna anke finanzjament huma ħafna aħjar minna, imma li rid ikollok xi tkun magħhom ġifieri inti qed tikkompeti daqshom. Jiena meta nkun nikkompeti magħhom bħal speċi ma ngħidx għax Malti u għax jien nkun daqshom ġifieri nagħti l-aħjar tiegħi il-maksimum li nista' nagħti biex nkun magħhom.